Ftit ġimgħat wara r-reshuffle illi kien sejjaħ Robert Abela fih dan il-Kabinett Laburista illi fih il-Ministru għal-Għawdex Clint Camilleri ħa taħt idejh il-Ministeru tal-Ippjanar, issa tħabbret uffiċjalment li l-Bord tal-Awtorità tal-Ippjanar kellu tibdil sinifikanti fil-membri tiegħu. Marika Borch, Charles Healy, Andrew Ellul, Maria Borch u Joseph Tabone ħadu post Sherin Mifsud, Giampiera Tart, Mario Bonello, Deborah Busuttil u Maria Briffa fuq il-Bord tal-Awtorità tal-Ippjanar. Tibdil li juri preżenza qawwija ta' Awċin fuq il-bord. Kellim tal-Ministeru tal-Ippjanar u għal-Għawdex illi tkellem għat Times of Malta spjega li 3 membri kienu mażula f'termini illi tispeċifika li dawn il-membri huma indipendenti, mażulin minħabba l-arfin tagħhom fil-kummerċ, ekonomija, wirt kulturali u kwistjonijiet ambjentali fost l-oħrajn. Fost dawn it-3 persuni hemm Andrew Ellul, l-istess Ellul miżżewweġ lill-eks President kontroversjali tal-Kummissjoni tal-Awtorità tal-Ippjanar Elizabeth Ellul li fil-kariga tagħha kienet responsabbli għal permessi f'artijiet ODZ. Charles Healy u Mario Borch huma appuntati f'isem il-Gvern. Dan iċ-ċaqli jiġi ftit wara li Robert Abela għamel reshuffle fejn warrab kompletament li Aron Farrugia fil-waqt illi żied mal-kariga ta' Clint Camilleri illi issa għandu taħt idejh il-Gżira Awċija u l-Ippjanar f'Malta Għawdex. Fl-ewwel laqgħa tal-bord il-ġdid li saret il-ġimgħa kellhom jittieħdu diversi deċiżjonijiet inkluż il-kampus il-ġdid tal-ITS illi se jsib postu fis-Smart City illi diġà kien approvat iżda kellu parti mill-permess immarkat bħala materja riservata.